Inselmilkom. Illum il-ħamis l-ewwel ta' Lulju, il-festa tal-Beatu Nazju Falzon, patrun tal-avukati, membri tas-servizzi u tal-istudenti universitarji. Nilqakom għal Quddiesa u Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Xikluna mill-Knisja tal-Patrijiet Franġiskani Minuri ta' Ġieżu fil-Belt Valletta, fejn hu midfun il-Beatu Nazju Falzon fil-qabar tal-familja. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Aħna nfakru lil Beatu Nazju Falzon, nfakru wieħed minna lil mulej sejjaħlu għal Quddiesija bħalma qed isejjaħ lil kull wieħed u waħda minna. Twilet fl-ewwel ta' Lulju u miet fl-ewwel ta' Lulju. Miet f'sena fejn Malta kienet maħkuma mill-pjaga tal-pesta, kien l-1813. U din ħaġa tfakkarna biex nitolbu l-interċessjoni tiegħu anke f'dan iż-żmien ta' pandemija. Miet fl-ewwel ta' Lulju 1865. Sar avukat għalkemm ma tantx ipprattika l-avukatura u mbagħad sar kjeriku. Illum dan l-istat ma jeżistix għax il-kjeriku huwa minn djaknu il fuq, imma fi żmien Nazju stajt ma tkunx djaknu jew saċerdot ikollok it-tonsura tkun iddedikat għal ħajja ta' Alla. Ma rridx jersaq li d-djakonat u ma rridx isir saċerdot, ma kienx jemmen li kien den, imma iddedika ħajtu għat-talim taż-żgħażagħ tal-belt u anke ta' diversi membri tal-Armata u tan-Navy Ingliża. Ikkonverta diversi minnhom lejn il-fidi Kattolika. Il-knejjes tal-belt jafu l-preżenza ta' Nazju. Mhux biss il-parroċċa ta' San Pawl Nalfregu imma wkoll il-Knisja tal-Ġiżwiti u din il-Knisja ta' Ġieżu li kienet tant tal-qalbu fejn hu sar terzjarju Franġiskan, fejn hu mbagħad ġie midfun, fejn għadna nqimu l-fdalijiet ta' Nazju. Kien devot kbir ta' San Giuseppe u f'din is-sena li l-Papa ddedika lil San Giuseppe tajjeb insellmu wkoll lil dan il-Quddies li tant kien devot tal-Patriarka San Giuseppe. Ħuh li kien ukoll saċerdot tal-flus biex timbena il-Knisja tal-Imsida iddedikata lil San Giuseppe. Kien ġej minn familja ta' avukati imma uża l-ġid tal-familja għal ġid. Kemm għandna x'nitalmu minn Nazju. Ejjew nitolbu l-interċessjoni tiegħu u nitolbu ħafna bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju Falzon għal pajjiżna.
Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġi u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox intajtna lil Beatu Nazzju bħala katekist ħabbriki fil-Knisja tiegħek. Għamel li bil-għajnuna tat-talb tiegħu għalina aħna dejjem nitħeġġu fit-tagħlim nisrani biex insiru nafuk dejjem aktar u nikbru fl-imħabba tiegħek. Bibnek Ġieżu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis. Kunu għaqlin u meqjusin biex tagħtu ruħkom għat-talb. Fuq kollox, ħajkolkom imħabba sħiħa lejn xulxin, għax l-imħabba tagħti kotra ta' dnubiet. Ilqgħu lil xulxin bla dgergir. Kull wieħed minnkom jgħix skont id-don li rċieva u jinqeda bih għal ġid tal-oħrajn. Hekk tkunu amministraturi tajbin tal-grazzja ta' Alla li jieta ħafna xorta. Jekk xi ħadd għandu d-don tal-kelma, jippriedka il-kliem ta' Alla. Jekk xi ħadd għandu id-don tal-ministeru, iħaddmu bis-seta li jagħtih Alla. U hekk f'kollox ikun igglorifikat Alla b'Ġeżu Kristu li tiegħu huma l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Kull ħin imbirek il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi, jisimgħu il-fqajrin u jifirħu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Xandru il-kobor tal-mulej miegħi, ħanollu ismu flimkien. Jinfittixt il-mulej u eġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddi bil-ferħ wiċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jassess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej, ħin il-bniedem li jistken fih. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ibżgħu mill-mulej qaddisin tiegħu, xejn ma jonqsu min jibża' minnu. Is-setana jiftaqru u jibagħtu l-ġuħ, min ifittex lill-mulej xejn ma jkun jonqsu. Flimkien ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej. Min jimxi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja.
Il-mulej ma'kom. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġieżu. Kif rawh, inxteħtu qudiemu għalkemm xi ħud iddubitaw. Ġieżu resa' ikellimhom u qalilhom lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U wara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Il-kelma tal-mulej. Diversi parroċċi madwar il-Gżejjer tagħna għandek issib kwadru ta' Nazzju Falzon. Anki għaliex il-kawża tiegħu hija kawża antika, l-kawża biex isir beatu u mbagħad qaddis. Wieħed mill-kwadri jinsab fil-Knisja ta' Ħallija. U niftakar li l-anzjani jgħiduli li meta San Ġorġ Preka kien imur Ħallija kien dejjem jitlobhom fejn qiegħed il-kwadru ta' Nazzju Falzon. U kien imur u jinġabar qudiemu jitlob l-interċessjoni ta' Nazzju. San Ġorġ Preka qatt ma ltaqa' ma' Nazzju Falzon għax San Ġorġ Preka twieled fl-1880 u Nazzju kien ilu mejjed mill-1865. Imma l-fama tiegħu tal-Quddiesija kienet qawwija. U kien qawwi wkoll il-fama tiegħu kienet qawwija l-fama tiegħu ta' għalliem, ta' persuna li fil-karità tiegħu kien jagħmel din l-opra kbira ta' karità, għallem lil min ma jafx. Sar ħabib ħafna tal-membri tas-servizzi Ingliżi li kienu jitlu fil-port il-kbir. U ħafna minnhom kienu jafdawlu wkoll il-ħwejjeġ eżiż tagħhom qabel imorru għal xi gwerra. Fi żmien Nazzju kien hemm il-gwerra tal-Krimea u diversi membri tal-forzi navali Ingliżi li kienu ibaħru lejn Krimea minn hawnhekk kienu jafdaw dak kollu li kien għażiż għalihom proprju fidej Nazzju biex imbagħad ikun jista' jew jirritornhom jew jagħtihom lill-qraba tagħhom jekk jiġri xi ħaġa ta' għawġ. Din il-fiduċja li kien jispira kienet ġejja mill-imħabba tiegħu. Aħna llum ngħidu mill-Quddiesija tiegħu, imma l-Quddiesija ta' Nazzju hija mħabba kbira lejn il-proxmu. Sens kbir ukoll ta' realiżmu fuq min kien. Illum forsi ngħidu imma għaliex ħassu mhux kapaċi jersaq biex ikun diaknu u saċerdot. Kellu sens kbir tal-Quddiesija ta' Alla u ta' djufija tiegħu personali. Imma Alla nqeda bih biex iwassal mijiet ta' persuni ma kinux kattoliċi biex jersqu lejn il-Knisja Kattolika. Għallem ħafna wkoll żgħażagħ tal-belt. Kemm tkun ħaġa sabiħa li aħna bl-interċessjoni tiegħu illum nitolbu din il-grazzja biex fil-Gżejjer tagħna
jibqa' jkollna katekisti li jgħallmu lill-poplu tagħna il-ħajja nisranija. Li hija ħajja li tagħmlek nies, kif kien iħobb jgħid ukoll San George Preka. Min jobdi l-kmandamenti huwa tassew nies. Imma il-kelma ta' Ġesù hija dik li tqanqalna. Morru mela, għallmu l-ġnus kollha, għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Sa jekk aħna ngħidu ma Ġesu x'ordna għalna nħarsu. Niftakru mal-ewwel fl-ikbar kmandament. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Għalhekk jgħid li huwa tiegħu għax il-kmandament tal-imħabba huwa antik daqskemm huwa antik il-bniedem maħluq ġbija ta' Alla li huwa mħabba. Imma il-mulejja tina kejl u eżempju u xprun. Ħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Fil-qaddisin fosthom il-Beatu Nazju, il-Knisja turina modelli ta' kif ngħixu l-imħabba. Nazju għex l-opra tal-ħnina għallem lil min ma jafx. Kien ukoll jispira l-fiduċja billi jgħin lil min kellu bżonn. Aħna imsejħin biex inkunu wkoll imħabba konkreta fil-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu l-interċessjoni ta' Nazju għal kategoriji li semmejna fil-bidu li huma wkoll biex ngħidu hekk taħt il-protezzjoni tal-Beatu Nazju Falzon. L-ewwel nixtieq naħseb fil-katekisti. Għandna diversi katekisti mhux biss tal-mużew, is-soċjetà mwaqfa minn San George Preka, imma wkoll lajċi oħra fil-parroċċi tagħna li qed jagħmlu ġid kbir billi jgħallmu lit-tfal iż-żgħażagħ lill-adulti tagħna. Ma niftakru wkoll fl-avukati, l-avukati Maltin iqisu lill-Beatu Nazju bħala wkoll patrun tagħhom fis-sema. Studja l-avukat, ġab ukoll il-lawrea ta' avukat, kellu l-warrant imma ma tantx eżerċita, rid jagħti ħajtu totalment lill-Alla. Imma peress li huwa wieħed mill-avukati li hemm fis-sema, l-avukati Maltin tajjeb jitolbu l-interċessjoni tiegħu. Wara kollox huma wkoll għandhom stedina, an open invitation to heaven. U tajjeb ukoll li nawguraw il-xulxin li aħna nkunu fis-sema fejn qiegħed Nazju. Nazju huwa wkoll protettur tal-istudenti universitarji Maltin. Wara kollox kien fl-Università ta' Malta mhux il-bogħod minn hawnhekk li hu tallem it-tagħlim li waslu wkoll biex jiġi igradwat u rinunzjat bħala avukat. U aħna nitolbu ħafna l-istudenti biex huma jikbru fit-tagħlim u fix-xjenza jikbru wkoll fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. It-tagħlim u l-għajn ta' kull ġid. Fil-Beatu Nazju għandna Malti eżemplari qaddis li jaraf il-qawwa tal-kelma imma fuq kollox għaraf ukoll li bħalma ngħidu aħna il-kelma tqanqal imma l-eżempju ikaxkar. Ejjew nofru t-talb tagħna bl-interċessjoni tal-Beatu Nazju Falzon u nitolbuh inissel fina qaċċ għall-kelma ta' Alla. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Nazju Falzon għall-katekisti kollha tagħna
biex ixandru l-kelma bil-ħajja u bl-eżempju. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' Nazju Falzon, nitolbu għall-avukati tagħna, għal daw kollha li huma fil-maġistratura u fil-ġudikatura biex min iħaddem ix-xjenza tad dritt iħaddimha wkoll b'sens kbir ta' ġustizzja. Nitolbu. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Nazju Falzon għall-istudenti kollha tagħna, mod speċjali dawk li qegħdin jagħmlu l-eżamijiet. Niftakru anke fl-istudenti universitarji tagħna biex huma jikbru fix-xjenza, jikbru wkoll fl-imħabba. Nitolbu. Nitolbu bl-interċessjoni ta' Nazju Falzon għal pajjiżna dan iż-żmien ta' pandemija. Nitolbu wkoll għal pajjiżna biex il-mulej jallimna li triq tas-sewwa hija l-ikbar triq u l-isbaħ waħda. Nitolbu. Bl-interċessjoni ta' San Giuseppe, nitolbuk mulej tagħti lill-Knisja id-don tal-Quddiesija. Nitolbu. Nitolbuk mulej tilqa' t-talb tagħna, mod speċjali għal dawk li huma morda, għal dawk li ħallewna f'daw l-aħħar sigħat u f'daw l-aħħar ġranet. Inti ħu ħsiebna l-koll, ħajjin u mejtin, bi Kristu Sidna. Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej din l-offerta lill poplu Quddies tiegħek qiegħed jagħmillek fit-tifkira tal-Beatu Nazju Falzon u għamel li bis-saħħa ta' dan il-misteru li fih qegħdin nieħdu sehem nagħtu eżempji tal-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U qabel ma tela s-sema bat lid-dixxipli jgħallmu u jgħamdu lill-ġnus kollha. Imnebmaħ minn dan il-kmand ta' ibnek, il-Beatu Nazju għallem lil ħafna iħarsu dak kollu li ordnalna l-mulej Ġieżu u permezz tal-Mammudija seħibhom mal-poplu Quddies tiegħek li hu l-Knisja, il-ġisem ta' Kristu u t-tempju tal-Ispiritu Santu, għat-tifħir tal-erf tiegħek bla qies. Għalhekk aħna nrodulek ħajr u mal-anġli u l-Quddisin kollha intennulek. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smowiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smowiet. Quddies tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġieżu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġieżu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Beatu Nazzju u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġieżu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ordina nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġieżu Kristu. Mulej Ġieżu Kristu li għat lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġieżu Kristu ikun jiswew lilna li stqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġieżu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni
minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok. Din it-qarbina u l-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox ħatina l-għajnuna permezz ta' din it-qarbina mqazza li għamilna biex fuq l-eżempju tal-Beatu Nazzju bil-qalb u bil-emil nagħtu xhieda tal-imħabba tal-aħwa u tad-dawl tal-verità bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lill-Alla.
fuq dar Rużarju għal pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġieżu Kristu tagħammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġieżu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġeżu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġeżu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik, lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna nikkunolf u f'dan l-wiet ta' dmuħ, għamela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u rina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija, klopalina qaddisom Malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem. Nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngordu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiera oħra li ġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll, u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ,
u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, San Sebastian Martri, Santu Roccu, San Paul Missirna, San Publiu, San George Preka, Beatu Nazju Falzon, Beata Deodata Pisani, intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġieżu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Tażel minn fost il-bnedmin, bnedmin bħalhom biex jiservuhom u jgħinuhom jiksbu u jżommu d-don tal-fidi u l-paċi tiegħek. Aħna niżuk ħajra l-grazzi li jogħġbok tażel minn fost il-Maltin lil ħuna il-Beatu Nazju Falzon li bit-talim u l-ħidma tiegħu kien tajnuna l-Maltin u s-soldati ta' żmienu. Bit-talb tiegħu ħajkun illum ta' komfort għalina l-Maltin u għal kull min jersaq leħ. Nitolbuk li jekk din ir-rida tiegħek jiġi madud fost il-qaddisin tiegħek bi Kristu Sidna. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, itlob għalina u ħares il-poplu għażiż tagħna. Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Naslu fit-tmiem il-Quddiesa tal-lum mill-Knisja ta' Ġieżu fil-Belt fjum il-festa tal-Bejat Ignazju Falzon, Quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Nixtiequ ninformawkom li l-Quddiesa tal-lum se tixxandar ukoll il-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Il-Quddiesa tal-ġurnata tistgħu ssegwuha wkoll fuq il-website knisja.mt. Inselmilkom.